ċifri tal-GoZo Channel juru li bejn il-11 u 17 ta' Wissu 139,542 passiġġier qasmu l-fliegu. F'dawn il-ġranet telaw għal iktar minn 46,600 il-vetturi li telaw fuq il-vapuri tal-GoZo Channel u saru 704 vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer. L-iktar ġurnata biżla l-vapuri tal-GoZo Channel kienet l-għadda ta' Santa Marija bi qrib 22,000 passiġġier jivvjaġġaw bejn il-gżejjer. Iżda l-iktar ġurnata li fiha telaw passiġġieri lejn Għawdex kienet il-ħamis 14 ta' Wissu bi 11,616 passiġġier jitilqu miċ-Ċirkewwa lejn Għawdex u dakinhar saru 100 vjaġġ tal-vapuri tal-GoZo Channel. Dawn iċ-ċifri juru żieda fuq is-sena l-oħra fejn b'kollox fil-jiem tal-Festa ta' Santa Marija fl-2024 l-ammont ta' passiġġieri kien ta' 135,658 li jfisser 4,000 inqas minn din is-sena. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex Joe Muscat għalli kif mistenni dan kien perjodu tajjeb ħafna t-turiżmu f'Għawdex għalli kien hemm żieda fid-domanda għall-akkomodazzjoni f'Għawdex kemm mis-suq barrani u wkoll domestiku, jiġifieri Maltin li telgħu Għawdex għal dawn il-jiem ta' mistrieħ. Is-Sur Muscat għalli tajjeb li wieħed ifakkar li fl-aħħar snin żdiedu l-Maltin li xtraw proprjetà f'Għawdex u qal li fl-aħħar ġranet dawn il-proprjetajiet kienu mimlija b'dawn is-sidien u wkoll raba jew ħbib tagħhom. Joe Muscat qal li bl-influss kollu ta' turisti u Maltin f'Għawdex fil-jiem tal-Festa ta' Santa Marija kien hemm domanda qawwija għas-servizzi l-oħra fosthom dawk fejn jitlu r-ristoranti. Semma wkoll li f'dawn il-jiem ħafna Maltin fittxew il-frana u ċin li jbijaw il-ftajjar u ikel tipiku ieħor li dawn il-fran f'Għawdex huma magħrufin għalihom. Joe Muscat qal ukoll li l-moviment tan-nies matul il-ġimgħa li għaddiet f'Għawdex kien mifrux mal-gżira kollha, mhux biss f'postijiet tas-soltu bħal Marsa l-Forn, Ixlendi u l-Imġar, imma anke firkejjen ikkonsidrati kwiti fil-Gżira Awġija. Il-kap eżekuttiv tal-GTA kompla jgħid il-fatt li Santa Marija ħabtet il-ġimgħa u wieħed seta' jqatta' aktar ġranet Għawdex wara l-festa għen biex in-nies tawlu l-btala tagħhom f'Għawdex. Wieħed mill-avvenimenti li ta' kull sena jiġbed lejh nies u l-wirja tal-bidja u snajja f'Villa Randel ir-Rabat. Din is-sena din il-wirja fakret il-170 anniversarju tagħha. Eluf ta' nies żaru din il-wirja fil-jumejn li kienet miftuħa fl-14 u l-15 ta' Wissu.